L-ewwel każ seħħa l-ħabta tal-5 ta' flaxija fi Triq Bral. Tfajla li kienet ma' ħabibitha ġiet iffaċċjata mill-ex partner tagħha li wkoll kien ma' 2 minn sħabu. U nqala argument qed tgħid li dan kien ilu jdejjaqa u anke jeddidha. Fuq il-post tad-dej bil-karozza inserta li kien hemm surġent tas-CID li ma kienx fil-ħin tax-xogħol. Dan sema l-argument u waqaf jara x'kien qed jiġri. Iżda l-kemm kellu lan li jgħin u jikkalma s-sitwazzjoni, spiċċaw il-vittma hekk kif dawk li kienu mal-ġuvni ippruvaw jisirqulu l-karozza. Waqt li żgħażagħ żewġ żgħażagħ li huma ħbieb tal-ex-boyfriend tagħha raw lil surġent tas-CID impenjat u aljenat ippruvaw jisirqulu l-karozza tiegħu. Malli ra hekk is-surġent prova jiġri warajhom ħaġirja u prova jieħu l-kontroll tal-istering iżda ma rnexxilux u anke weġġa' u ittieħed l-isptar. Sa dan it-tant marru l-Pulizija tal-Assa tal-Ħamrun li żammew 2 mit-3 żgħażagħ li pruvaw jisirqu, iżda t-tielet wieħed kien laħaq ħarab bil-vettura misruqa. Il-karozza nstabet maħruqa fi triq il-Fatat il-Marsa imma t-tielet żagħżugħ għadu ma nqabadx. Sa dan it-tant aktar kmieni llum stess kien sfrattat hold-up minn Banka tal-Lottu fil-Ħamrun. Dan wara li sit il-Banka tal-Lottu żamm sod kontra l-aggressur li daħal ixejjer sikkina u jeddet. Iżda s-sit irreżistih u rnexxielu jisfratta s-serqa. Is-sit, anzjan ta' 72 sena, spiċċa b'qata ta' sikkina f'idejh, iżda l-feriti ma kinux gravi. Il-Pulizija għaddejja bl-investigazzjonijiet tagħha biex issib l-aggressur li telaq jiġri mill-post.